Meta fadal biss 7 ġimgħat biex il-poplu Malti wawċi jingħaqad mal-Ewropej vot importanti biex jiġu eletti il-membri tal-Parlament Ewropew, kważi nofs il-Maltin qed jgħidu b'mod ċar li l-standard of living se jonqos matul is-sena li ġejja. Apparti minn hekk il-maġġoranza huma nkwetati dwar iż-żieda fil-popolazzjoni. Dan jirriżulta minn sħarriġ tal-Eurobarometer li sar fi frar li għadda fejn il-Maltin insistew li huma kuntenti aktar mill-medja Ewropea dwar is-sħubija ta' pajjiżna fl-Unjoni Ewropea u li Malta qed tikseb benefiċċji kbar minn din is-sħubija grazzi għal viżjoni li kellu il-Partit Nazzjonalista. Iżda huwa ta' tħassib li skont il-Eurobarometer tal-anqas 53% tal-parteċipanti mhumiex sodisfatti bil-mod kif qed tkun imħaddma d-demokrazija f'pajjiżna. Apparti minn hekk l-istħarriġ wera kif it-temi ta' priorità għal Maltin f'dawn l-elezzjonijiet se jkunu l-popolazzjoni u l-immigrazzjoni, is-saħħa u t-tibdil fil-klima. Skont il-Eurobarometer in-nies mhux inkwetati wisq dwar it-tema tad-difiża li qed jinbotta l-qudiem il-Partit Laburista. Dan hekk kif għall-aħħar xhur Roberta Bera kienet ibeżża lill-poplu b'din it-tema tant li spiċċa ħoloq dik li t-Times sejħed gwerra fejn m'hemmx gwerra. Intant il-Eurobarometer juri li għal dawk li għandhom inqas minn 24 sena, is-saħħa u l-ekonomija għandhom jingħataw l-ogħla priorità, dan apparti temi oħra bħal faqar, is-saħħa tal-flus u l-bidla fil-klima. Brabta mal-elezzjonijiet ta' Ġunju li ġej anqas Maltin qed jgħidu li se jivvutaw, dan hekk kif skont il-Eurobarometer 68% qed jgħidu li se jivvutaw għalkemm imbagħad hemm 72% li x'aktarx jivvutaw, perċentwali ogħla minn dak tal-Unjoni Ewropea.